Malta se twassal il-leħen ta' Sportivi taħt it-tmintax-il sena f'konferenza dwar l-isport fl-Ewropa u li se tittella l-ewwel darba f'Malta bejn is-27 u 28 tax-xahar. Għal din il-konferenza se jattendu aktar minn 80 delegat fosthom atleti u rappreżentant tal-klabs barranin. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport, Clifton Grima, qal li l-punt ewlieni tal-konferenza se jitratta it-trasferiment ta' minuri. Spjega li ta' sikwit nisimgħu fuq livell internazzjonali każijiet minuri li jmorru minn pajjiż għal ieħor isegwu l-ħolma tal-isport professjonali. Madankollu semma kif uħud minnhom jitilfu snin importanti minn ħajjithom minħabba wegħda ta' kuntratt professjonali. Għalli għalhekk il-konferenza f'Malta tista' tkun punt importanti fejn bħala pajjiż inwasslu l-vuċi ta' dawn sportivi biex nipproteġu lil dawn iż-żgħażagħ. Rridu naraw li jkun hemm il-kundizzjonijiet kollha neċessarji biex jingħataw edukazzjoni sħiħa. Ġala darba dawn għadhom minuri għandhom jingħataw l-għodda kollha biex jiżviluppaw b'mod sħiħ u mhux intuhom wedi illi ħafna drabi ma jkunux jistgħu jiġu milħuqa. Fl-aħħar snin Malta kellha sem importanti fil-qasam sportiv, tant li fil-Presidenza Maltija fl-2017 pajjiżna ppreżenta abbozz ta' pjan ta' azzjoni għall-Unjoni Ewropea fl-isport. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta, Quddiem, qal li dan il-pjan intlaqa b'mod pożittiv mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Ġimgħa l-oħra fir-Rumanija dan id-draft u għalhekk dak id-dokument li issa sar wieħed uffiċjali ġie analizzat u il-feedback pożittiv li ħadna mill-membri stati kollha kien li dan kien wieħed mill-aqwa jekk mhux l-aqwa pjantazzjoni li kien hemm fl-Unjoni Ewropea s'issa. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Avukati Robert Dingley qal li l-uffiċjal tal-FIFA Alejandra Salmeron se tindirizza l-konferenza dwar it-trasferiment ta' parteċipanti minuri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.